Nisa b'identitajiet differenti din hija tema li għażlet il-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza f'konferenza organizzata l-Jum Internazzjonali tal-Mara fid-diskors tagħha l-Kummissarju tal-NCPE René Lavira tkellmet dwar x'wassal għall-għażla ta' dan is-suġġett ta' din is-sena fil-kuntest li n-nisa jistgħu iġarbu diskriminazzjoni għabbażi ta' razza, etniċità, reliġjoni jew twemmin, diżabilità, età, orjentazzjoni sesswali u l-identità tal-ġeneru. Jenfasizzat l-importanza li tkun rikonoxxuta l-eterogenità tan-nisa u l-irġiel mhux biss bejn il-gruppi differenti iżda wkoll fih dan grupp soċjali partikolari. Il-Kummissjoni se tkun qed tiġbor informazzjoni ta' din id-diskussjoni u tevalwa dak li ntqal u qalet li se timpenja ruħha li tiżgura li jitneħħew l-isfidi u li jkunu żgurati l-ugwaljanza u li jkun hemm integrità fil-politika u l-azzjonijiet li jittieħdu għal benefiċċju tan-nisa u l-irġiel kollha fis-soċjetà Maltija bħal kull sena jum il-mara jitfakkar fit-8 ta' Marzu.